Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Fjord de Vita, Kassar Air Condition Systems, Sphinx, Good Earth, OK Home, Transforma, Heartbeat, Hail, OnlineIntimates.com, Bimania Party and Fancy Dress Supplies, Customize Nation. Hello. Kemm għandna nisbih magħna llum, kemm għandna nisbih magħna llum. Nintroduċi int? Jien. Introduċi jien. Mela, din in-naħa, sinjuri, għandna lil Joseph. Tajba, Joseph. Pa tiftakar assa. Issa naraw, naraw kemm inniżlu minn dawn. Jiena kif ħanidu ħażin, Imma tnajr qed nipprova nitgħallem. U l-Kim aħna ltqajna magħha żmien ilu kienet tifla żgħira. Kienet ġiet għall-audition u mbagħad ovvjament Evangelisti l-ewwel naħseb l darba reċtajt Evangelisti. Kienet għamlet parti inkredibbli ta' persuna nieqsa mid-dawl, għamlet riċerka eżaġera. Għadek bib magħha. Ħafna best friend. Ejja. Għajna fil-ġimgħat ilu. Kienet għajt l-istorja inti, għajda l-istorja, kif kienet? Dik mex intajna kelli l-audition, kelli biża kbir u ma kontx naf isni kelli bżonn the real thing, bdejt nara films fuq nies neqsin mid-dawl imma I'm missing the real thing. Bat kont għatijajt il-Motor Society of the Blind. Niftakar. U kienu podġun in touch ma this beautiful person jisima Bridget. Eżatt, Mara niqsa mid-dawl u għalmitni kif tħoss dik id-dinja from the inside out. il-karattru. U għamilna ġifiri u għalmitni u janka għalmitni kif nuża anka l-makkinarju l-equipment li tużaj u kol daqxej ta' brej. Għax kien daħlet f'ħafna dettal, dik kien daħlet f'ħafna dettal. Kont ġejt għall-audition u għatimma le, ma jistax ikun. Ħolma sabiħat pjaċir taf kif u that's it. Yes, it was. Mbagħad. Le, you did a great job. Niftakri kien. Niftakar. U naħseb li żjed parti which is dear to me li għal-qalbi. Tajjeb. Parti ta' I'm very happy. I'm very happy to be part of it. Thank you very much. Thank you. Inti maċ li dafni daqsek laqqa. Le, jena il-Joseph. Il-Joseph. Minnix naf, issa sir naf xinu. Għaxu vera distint. But għandu a side of him li vera. Ja, daqsek twilit. Ġuhidi so kurat kontafni daqsek, kontafni tarbija. Probabilment, u vera. Probabilment. Ġuhidi tikka fil-wisa. Jien sir nafhom fil-programm. Inta ma fil-ħatta hawnhekk. Ma daw tafu ftit. Ne, nafhom ftit, imma ma nafhomx personalment. Fil-programm nsiru iktar. Mela, nintroduċjoni inti. Għandna l-persuni minn Travelers, Ekkuwa, għandna l-Chris. U Clayton. Yes. Chris huwa l-kantant. Eżatt. Frontman, intu tindu. Attent kif stajda. Mux ovvja, għawaj, għajdu, Clayton gustu suħol, ma Clayton bil-bejs qoddimu l-iktar. Kantant ġuhidi biex nifhem daqsxejn, x'tagħmel? Ikanta. Tista' tifhem ħafna modi llum il-ġurnata. Qed tifhmu x'qed ngħidilkom. Jena ġili ġalun inkanta mod ieħor ta' normali. L-importanti li tkanta. Sta nimmaġinaw. Mela x'nagħmlu għandna Naqra mbit. Talek taġobni din-mara. Għalek taġobni din-mara. Nirringrazzjaw ħafna l-ħansa tal-imbit. Dan huwa 8% alkohol volume ġifieri. Xaġa interessanti Mhux ħafna. vera. Illum għaw drive ħafna Eżempju jiena ħaġa hekk għalija hija perfetta. Mhux vera. Istantu joħduni malajr ħafna raxa ġekki adattata ħafna lija. U kemm ikollok bżonn minnu dak biex tieħdok? Tazza waħda Le, ma nista' nagħmlu tlieta. Let's be brave. Mela, Sieħdu. min irid roże, min irid abjad? Jena abjad. Abjad. Mela Mela innuħu roże. Mela minnaw. Mela Annalise, ħatażel int min jibda? Jien ħanażel jien. Ħanħalli fidejk jiena. Tibda kif? Asnemmen. Ja, Kim? Tibda waħda daqsxejn iżjed. Fidejk. Filosofika. Oh, filosofika, all right. Għamuru deep. U nażel il-mejta saqsija, xejn? Yes, nażel inti l-min tixtieq. Joseph. Lili. Yes, bdejna. Issa, kum taf għalfejn nażel lile. Għax iżet wieħed li għandek esperjenza minn kollha. Ara which Kim, il-gli, l-entuzjazmu. Xinu ġej? Eżħaliti li l-xeħ wieħed.
Politikata kienet di. Ej, li kim. Jekk tista' tbiddel deċiżjoni waħda f'ħajtek. X'inhi? Waħda. Waħda. Probabbli li ma jitwilitx, ma nikbiex diġi. Dika ma kienx deċiżjoni tiegħi. Għalix, ma titwil. Għalix, għall-ħari. Ekku. Bandek Sensilla. Għaddu ma fimx. Il-punt. Le, dika veru, dika Għad tifem, għallura, u issa Ok. suppost dejt nifem, issa għabili nifem malajra. U le, ejja, kemm inti. Le, u ma affarijiet fatti. Deċiżjoni waħda. Probabbli li mmur l-università, ma morx l-università. Għax fi żmieni kien għax komplikatu tissib l-sponsors, nitkellem fi żmieni qed nitkellmu Charlie Chaplin kien għadu. Issa, bidel ħafni żgħar issa. Ladies. Kienet xejn situazzjoni diffiċli. U ħadd id-deċiżjoni li nibda naħdem mill-ewwel. Mentri kieku mort l-università, il-probabilità kienet tkun illi kont naħseb li kont nigradwa, probabbli. U xkont tażel? Kont imraħ. Issa xkont nagħmel dika u kollaġ dak iż-żmien kienu ftit limitati l-għażliet. Imma probabbli lejn wieħed mis-suġġetti tal-arts issa jew forsi psikoloġija jew forsi iktar milli iktar mediċina, imma jew forsi għallim xi ħaġa hekk, ġifieri kont nispiċċalihom. Mentri m'għamiltix. U wara, mux dispieċini wara, illum najt tlift esperienza, xkienet kon esperienza sabiħa, li speċ ta' studju sabiħ. Ma insomma, issa għaw edinu. Hey, ma, yes. Thank you very much. Thank you very much. For sharing. Għaxi t-ringrazzja? Għadu kif interessanti. Taqbat miħaj? Le. Bil-oħra. U ħat ibdejn tissa. Ma maġina sa tiegħek. Kont ferħan tibda. Ġa personali. U ma thank you very much. Thank you tal-ixxer. Għaxad dik fatt li xtaqt ma twilitx. Dika ħass li kienet. Dika grav. Serja, fim? Urit nazel minn San Saqsija, Joseph. Di ħana. Għal-ftakara Joseph, Joseph. Tara. Mela. Di li l-ek nishtiq insaqsija. Ma tistax imma. U jena ma exception. Saka mistaqsik, qabel ma jistaqsik anzi, għandi dil-kaxxa, għara kemm sabiħa. Mużika, please. Naqa kuluri sbieħ tal-Sphinx, ngħidulhom grazzi ħafna ħafna. Grazzi ħafna, grazzi Vino tal-li. Tal-pastizzi vera tajbin. U anka dil-kaxxa vera sabiħa. Le, sabiħa U ħafna durable. taste differenti. Yes. U ħafna taste ġodda 100%. vera tal-ġen. Grazzi. Thank you. Mela. Nista' saqsi għalih, Saqsini provant biex kort għandaq nifafu. Nista titħaqin. Għaxan di vera kursi taħġi li għax, ma nafx fiħat għabad tibda t-rispondi għadi, ma nafx għanu. Kif ti promovi li l-ek nifsek biex tattira sexual partner? Min ħareġ li għadin il-question astu. Għaw dal-mistoqsijiet għala. Sexual partner, int, kif tbiħ li l-ek nifsek? Jena. B'mok. Jena moħħi nuża. Moħħok. Ejja, conversation. I get people talking, I get people laughing. And that's how. Għax tħares lejja, għax toġobni. Ġeħdejk għot naħx xieġri bejnietna. Le, ma jena nuża moħħi u. Lejna ma interesax il-moħta. Isma, għan għot kwit, għattar dal-imbieċ. Għadu għotu za moħħok mi għaj. Le, jena ek nuża. Bil-moħ taħdem int. Le, just conversation. Conversation, laughter, Ne naqbel ħafna miegħek, jiena xi naħseb ukoll. jena ek naħdem. Bil-konversazzjoni. Yeah. Mela għandi bżon nitallem xaħġa. And I'm attracted jena to intelligence. Sapiosexual. Eżat. Okay. Mux biss, ġifiri, sexual. With a bit of savio thrown in. Ġifiri, man, tkun onest tu. Imma yes, I like intelligent Kina women. dik iġ maħattux il-komment. Sapiosexual. Sapiosexual. Minu Tħobb il-moħ. attirat lejn l-intellett. Ok. Partner romantiku. Eżat. U sibt partners Maltinek li interessaw ruħek. Ejja, ta' Interessaw ruħom fika. Imma, il-problema ta' li jena. Ma t-tilkom xinu dak għajid, għax dak fil-programmi li jgħamil jider distint u serju, ma bat għad ibda joħroġ dan. Għatrajt program tijaj. Ġili rajt. Ġili ġejt, darbtej ġejt fil-program tijaj. Semmi li. Le, ma nafx. Ma darbtej
Ej, ġejt fuq program tijak jien. Ejja, naf. Għati għamara. Ma sajdli. Still in you. Għajdli kemm il-darba nesċilek b'dil Le, Tizbet li xaħat. Li xek brox fi trabila. Nistaw. Ġiri nesċi, il-problema taf xini li għandi ħaġa li meta nattira mux titfajda li għandi bħalissa ġisni vera tajba. Imma ġeneralment nattira nisa li jkunu vera intelligenti. Dik xie tfisser? Dil-dom paskin. Daw li kollom per eżempju il-tates fil-kabord. Daw li kunu strambi, li vera, ok. Waħda minnom id-kumpanija maħħa ġifiri. Asra, taħt il-kaw. Kalla għattus ġol kabord. Dik għattus ġo kabord. Skelet. Dinosaur fil-kabord. Ma insomma, le, ma jenek naħdem ġifiri, that's me. Thank you, Joseph, tal-li vera poġġejtni on the spot. Imma l-sapattijek, Nistaw Għaxin nitgħallem, nista'? mistoqsija li l-lu kol. Sa jinti li brava. Għax jena mdejt nisma li jena naqblu, ma bidix jaqbel. Inti xtuża to promote yourself to a sexual partner. Jina nuża il-ħnina. Nittama li kollhom ħnina minni. Iġifiri, għana, da kollox, iġifiri, taħdem, Ma kamon, tafli, jillu krili good. taħdem, ġaddu ġaqsa. Imma jekk inti, jina nuri li, dak li kun jħossa li għaw għajtu hija miskin da s-sambil. Jentuħ. Xejjek, Karità. Aw, allora dak li kun, flok jgħatu donazzjoni. Għajtu, Għaddu darba il-responsabilta, eżatt, kif Kif tista ma ċempil, xux vera kien. Però il-responsabilta soċjali, dak li kun jikkonċentra fuq għal dik il-10 minuti kollox, ġifiri 10 minuti, 12. Skont, kont tal-ġurnata. Eżatt, on a good day, on a good day. Inta min indawru għaw koll imma dina xid domanda vera tajba di. ħafna. Jien diġa qbilt miegħek l-istess. Jena nħobbu ħafna ċajt, so. Dak il-bejs, il-bejs Nistaw nirripetu l-mistoqsija kjoġbu. Għax dina mistoqsija tajba. kif tippromuovi? Dan jinsa ta' ħafna. Jensa ija. Nista nirrispondi għalik, għaxin tajlu Krista Travelers, u daqsek li. Kif tippromovi li dak nifsek biex tattira sexual partner? Ġeneralment klejti li kun ħadhom kollha. U li għambat. Li holding. U inti tiftaħ idejku, ovvjament. Efem, Clayton il-bassu. Il-bejzu. Allora, il-bejs. Soltu drummer li ktar wieħed li għab. Ejja, veru. In-any band. Ekki, jek taħdem. Apparti il-vocals. Il-kantant. U kif inni din, ma lix imma di. Ma nafx, in-nisa titissa. Forse xoqt sejjerek. Dik l-enerġija. Dak xi ħadda mill-bajs. U tisabba tu. Kimberly! Għalwa taħrab. Kimberly! Jena l-intellett ovvjament importanti ħafna li, ma naħseb biex nipromuovi ruħi, jena nħobb ħafna affarijiet avventurużi. U intom tafu kont tajta minn irdu mal-isfel. Evangelisti, waħda mill ħafna affarijiet. Memorja vera ħelwa di. Kienet diġi. Kella xena, dik kella xena darba. U kella taqbis. Taqbes jew taqa kienet? Naqa ta' barsi. Għaxi kienet ovvjament neqsam id-dawl il-karatteri. Għadha kienet miexja fl-irdum u waqt waħna ovvjament il-Maltin bl-stand budgets li għanna. Ma tantx nistgħu niklu ħafna stand people. U għahna bis-saqqu hemmhekk ġadni ġo kisu kemm kien naħseb kemm sur nofs. Mela, mal-tem. Mela fil-Maltem irid jaqla l-art. Id-dwali jinkissru kienu. U aħna taħt, mux jiena bar infuq kont. Imma kien hemm kru taħt u bis-saqqu u ntefat lura l-dara kont faj, u ntefat hekk. Li wara parent li tallimt kienet l-iżjed stant perikoluża għax kieku ġejt ħażin lo ħaġa kont hawnhekk. Ġivin, naħseb jek tajt dik l-istoria diġa bizzej. Xi darbtej jew tliet darbi għamilt dakinhar. Ħadmet maħna ma tkun naf. Xorta ħafna ta' ġifieri. Diktar żmien Ħadd wajl. pjaċir, ħadd pjaċir. Għandek tattira ħafna, ekk ġivek. Sawa nħobb affarijiet naqra Dangerous, hiking fil-muntanji, diving. Tajjeb, proset. Yes. Nice. Qabel ma naddu għal-mistoqsija, Yes. nixtieq insemmi l-Heartbeat. Heartbeat. Nirringrazzjahom ħafna mill-qalb.
Joffru cardiac screening, Yes. huma cardiac screening clinic, jinkludu affarijiet testijiet, medicinal, ġifieri, għandek ECGs, spirometry, Okay. VO2 max. Anka holters jagħmlu. Iwa, bodygram, Okay. BP monitor, tista' tagħmlu wired jew wireless. Ejja, U wireless, guys, ma follow-ups, kollhomx wires. ġifieri. Very light, very relaxed. Proset u grazzi heartbeat. Dol mistoqsija li miss? Mela, min ħajsaqsija? Min. Min lessa sejt jena. Chris, miss. Jena? Sehu, Naħseb Chris, naħseb. missu. Alright, mela. Ejja, Chris. Mux ħansaqsija li siħ biex isni. U le, taf ħafna Check, fuq. check. Il-min Tiskopri u. Xek. Saqsi li tfajla tal-qatl. Allura ħan iprovaw. Għal-jenata, ejjena. Raħalwa. Ħan istaqsirilek. Il-min? Il-Kim. Kim? Għax li l-ek dejjem saqsuk, allura staqsirilek. Għanħu nasu sattan. Meta ħassejtek waħdek? Good question, Chris. Diffiċli għax vera fortunata jena, ħafna. Ara jen nibdow billi jena tifla wahdi, fil sens mandi xaħwa. Iġifiri, naħseb li zjed darba li ħassejtni wahdi, jena imrobbija minn ommi missier u ommi kienet waħda mill-nisa ta' dak iż-żmien ma kienx normali, li kienet ħarġet taħdem u niftakar dak l-ewwel sajf li ħarġet taħdem kelli su xi 12 sena, 13 sena, kont żgħira wis biex noħroġ waħdi mal-ħbieb għadni. So kont inqatta ħafna ħin, ovvjament missier kien ikunu xogħol ukoll, u kont inqatta ħafna ħin id-dar waħdi. So imma fl-istess ħin u bat kont nesplora ħafna affarijiet, kont jinnaf nikteb poeżiji, nikteb penġi, nikkomponi, naqra, nivvinta, nikteb scripts, kollox, nisfen, kont nasaħek dak il-ħin. Imma niftakar So you created your own world. Iva, U taħseb li għanek dak iż-żmien jew? Iva, għax illum ġata vera reżiljenti u komda immens waħdi. Ovvjament, disclaimer, dawra maħbib u familja inkredibbli ġifieri, però komda immens waħdi. Nieħu pjaċir waħdi, nieħu pjaċir bil-kumpanija tiegħi, nieħu pjaċir bl-stramberiji ta' ġo moħħi. Nieħu pjaċir. Cool. Naqbel done, ħafna well done, miegħek Kim. għax nista' nifhem x'anke jiena tifla waħdi u vera simili li qed tiddeskrivi. U vera dak il-ħin li tkun waħdek hekk meta tkun tifla vera kont nivvinta affarijiet, niftakar. U nilab ħafna mal-annimali, u kont eżempju, naf li nistema weird, eżempju, anka kun hemm serbut nemel, noqgħod immur ntihom li kell, Imma appoġġi mistoqsija b'mod differenti, ħa. Faqqa, Chris. Jiddispjaċikom jew jekk ukolkom tażlu li ma tkunux waħedkom, let's say, kieku kellkom opportunità li jkun hemm xatt ieħor magħkom dak iż-żminijiet. Tħossu li Interessanti di. just I mean, jew you think you're missing out on something jew le, per kien eżempju, hemm jew le. momenti meta kont inkun nixtieq, kont inkun vera lonely, hekk, as in, eżempju kollok, jiena kont close ħafna mommi u missieri, imma eżempju kikunu xogħol u taf kif waħdek. Kien hemm momenti, imma again, ma nafx x'inhi l-esperjenza li kollok aħwa, so I can't really know So what you you don't can't- have so you don't miss taf it. kif. Mhux hekk. U llum il-ġurnata ma noqgħodx ngħid l-aħwa kemm nixtieq kelli ħuti, Eżatt, eżatt. qatt ma tgħaddili minn moħħi. U jiena Imma isom kienet tkun il-ħbieb u mbagħad esperjenza saru differenti. is-supplement tal-minflok aħwa. U fil-fatt vera ma naqbilx hawn il-frażi Maltija u aħna nikbru kienu jgħidulna ħafna ma vera ma naqbilx magħha il-ħbieb sal-bib. Ġiri smajta. Kompletament mhux l-esperjenza tiegħi, jiena sħabi isom demmi, m'hemmx differenza. Skont il-ħbib, u. Il-ħbieb, il-close. Il-close knit, u. Ma kemm għandek close knit friends, really and truly? 10. Stra. That's good, it's a lot. That's a lot. That's a lot, vera. It's a lot. That's a lot. Sajna nsib li friends are overrated. Vera? Okay. Ma tejtek minn esperienzi li ġraw. Kelli xie esperienzi diffiċli, ma ġvinija kif nisma mistoqsija bħallik noħorruħ wahdi, I met my best. Met my Amerikat, ovvjament, u ġviri ħosni bliktar komdu. Għat ma ħassejt, ġviri, għat ma ħassejtni, ma għasna nafla għat ħassejtni lonely f'ħajti. So, għal-kem jien neħx wahdi, ġviri, so ma ħoss xej. Friends are overrated, fil-sens, jina f'moħħi għandi li at the end of the day, kullħat minna u l-ġewa jara. Ġifiri, so, sażat, mux ħan meri l-esperienza tijak, appuntu għalek etnajna, ġifiri kullħat minn. Jina kienu l-bastun, il-support, l-appoċ, kull meta kont f'moment diffiċli f'ħajti sħabi mux ena u nitara fawni.
Jena Mela, jena u koll, jena għaddejt minna, xina għandi very few close friends. Fis-sens, very close friends. Il-tip ta' nies li ċempilhom fit-tlieta fil-ħodu jekk qed jgħid ħażin jiġu. Fim għandi wieħed jew tnejn jew tlieta, ha. Ma insomma. Però the best thing was learning how to be alone, U jina għamilt 15 sena, alright, kien ikolli relazzjonijiet on and off, ma 15 sena waħd imbaġi l-kelb, insomma. U l-lum li għandi relazzjoni vera happy, xorta jkolli bżon dawk il-ġurnata, jumejn, fil-ġimgħa id-dar waħdi, letteralment in my world, Ma jfissirx naħseb li għak. So decompress, decompress. U li bnidem ikun wahdu, ma jfissirx li ħajħossu l-għon. Li dassa tħossu l-għon li tkun imdawar mid-niska. No, it's good, 100%. Anzi li tkun kapaċi tkun wahdek u minn wahdek versus solitude. Wahda mill-laqwa affarijiet naħseb. Yes, 100%. Il-losta, Chris, mistoqsija dik, well done. Provajt indawar naqarrota b'mod differenti. Dan, bro, well done. Thank you. Fidejk, bassist. Jena u kol għandi naqra. Ma saqsija l-kim u kol. Ma smajna l-horn. Il-horn Min ħajibda bil-mistoqsija? Nibda jien? Xini di, mux għet ninkwieta. Xieġifiri horn? Mela, il-horn ġifiri. Analisa Il-horn tfisser illi aħna jiena u nistaw nsaqsu l-mistoqsija li rrit li minn irridu. U ir-reġija, għalani kem sirt professional, qed tagħmilli sinjal li analis tistaqsi l-mistoqsija. Thank you. Go analis. Mela, jien nixtieq insaqsi lil-Kim, ma nerġa' ngħid il-Kim. Isma' hi. Ma le, x'ħan saqsija xi ħaġa li peress li t-tnejn nirrextaw hekk. Femminizmu. Just inti kuljità. Korrejt. Qatt kien hemm xi parti li offrewlek biex tirrexta jew jinnaf li għamilt jew forsi anke li m'għamilx illi ħassejta vera diffiċli jew li tmur against your principles like qatt kien hemm xi ħaġa jew li vera kienet diffiċli ma mbagħad għamilta. Mux li tmur kontra l-prinċipju tiegħi, imma isu stand-up comedy is not my comfort zone. Il-komedja nħobba ħafna u rextajt ħafna komedja, imma isu stand-up fej inti mal-udjenza u hemm dak l-interaction vera u meta għamilta kelli frivet enormi li konti li ma nħossni dak il-nervi kważi ma b'mod naqra kważi negattiva, frivet naqra zbieħ dejjem ikollok qabel kull performance. Imma kelli għaw. But did you enjoy it once you did it, the process? Wara għatteħed sfidajt li l-nifsi u poġġejt li l-nifsi għaxin għalija fir-reċtar vernu pjaċir invarja ma nħobx noqgħod wis ġo comfort zone so fejn nista' niċċellenġja li l-nifsi. So ħadd pjaċir imma fil-proċess vera ma konċ fil-comfort zone tiegħi. Ma konċ fil-comfort zone tiegħi. U fir-rol ukoll biex taxxaqa kelli kont li bsa ta' mara anzjana ta' 80 sena, so kelli ħafna latex, so l-espressjoni ta' wiċċi xejn ma kien jidher, so kelli ħafna niddependi fuq l-eħni, fuq il-body language, biex għax nies mhux qed jaraw xejn, għax hawnhekk maskra letteralment kważi kelli ta' kemm kelli latex. What was this performance, if I may ask? Kien bla condition. All right, okay. Bla condition. Ħadd immensament pjaċir, imma kienet xi ħaġa kompletament barra kollok terġa' tagħmilha jew? Naħseb iva, So you kind of made your peace with it? Iva. In a way. Iva. U hemm nista' nsaqsi oħra. Kolletti batu għomli. Hemm xi ħaġa li s'istat ħadd ma kellekx opportunità li tagħmel li tixtieq imma li eżempju tgħid il-ħu jien vera nixtieq nagħmel xaġek. Iva. Nixtieq għamilta ftit imma nixtieq nesplora iżjed u għandi karattru partikolari ġo play vera famuża f'moħħi, imma karattru ta' persuna li qed bati problemi mentali. Nixtieq ħafna nesplora dak in-nuances u dik il-battalja interna u nesterna għax dik għax inti ħafna minnejja interna mbagħad kif inti ħaġġiba b'mod estern. So dik hija xi ħaġa li vera nixtieq nagħmel. Prosit. Cool. Stanti lilek ukoll joffrulek 50 Shades of Grey, ta'
Inti rajtni kemm jina. Dur li namlu, għallet. Dik il-buttura għed ninkwita għal dak il-raġel. Il-buttuna's holding on just. Isa Rambo. Il-bejt. Issa rispondi l-mistoqsija. Ġifiri, kilku jiġu għadu l-ek isma. Lejlet tajt, bissiri. Taħjat jgħam il-lek darra. Le, imma, ġifiri, għax inti għattur, le? Kon darba. Sewa, Ma tantx issa, għadni, u tajt. bil-mistoqsija saqsit analiz fuq prinċipi u għax. Lek, għamilla, karatru bħal-dak, wow. Karatru sabiħu. Prosa. Ek, dark. Ġifiri, toħx timla rasek, imma ġifiri. Kien kien ħatkun il-part. Jina nista namel 56 Days of Grace, kemm jinżaq mis. Umbagħad il-ġant tiegħu. Speċjalment bħalissa. Imma sa kemm ninżaq mis I can ace it, bro. Nawgurali. Clayton għandek mistoqsija. Nitħak bil-affarijiet li jingħadu. Clayton faqqa. Il-kim din. Għandhom il-ġenituri kunu jistaw jazlu l-karatteristiċi ta' tfal tifla tagħhom għaliex jew għaliex le. Good question, Ġi, boys, huh? mod ipotetiku ovvjament qed nitkellmu. Dejjem hu. Li tażel karatteristiċi. Tista' tażel għandhom il-ġaqra? Jew forsi. Jew bħal Kun ġenetika. jistaw jazlu Immaġina jien karatteristiċi. anka bħala. Should we, once we have the technology, speċi To be able To do it? to choose what Le. our kids turn out like. Le, well, Ekkat nifhem ma jien. jiena d-diversità nara ħaġa sabiħa immens u hija dik li tagħmel id-dinja vera rikka u interessanti. Randomness. U naħseb jekk wieħed jippredetermina u jgħid isma' jridu b'ċertu mod, naħseb tiġi naqra boring. Ovvjament jekk bat bħala jew missier tixtieq forsi tevita ċertu esperjenzi li waslu lil ibnek jew bintek b'batija b'xi motivatu dik ovvjament. Kollox forsi jien naf xi mart. Xi kondizzjonijiet. Xi kondizzjonijiet. Li tkun taf li hemm the predisposition U ta' karatteristiċi li forsi jattiraw jennaf, jibqaw jattiraw relazzjoni tossiċi, per eżempju, jew min jisu jinqabad dak il-ċiklu vizzjuż, u jisom jagħmlu x'jagħmlu dejjem jaħlu fiha. So imma per prinċipju d-diversità sabiħa nara jiena. What makes life worth Ġiri ma it. taqbilx. Le. Ġivi, jekk inti kollok ċans ikollok unicorn. Ma tajdlu le. Morna. Kemmu ħelu l-unicorn le. Eżatt, laqwa immensu. Mela, għadhom kif batu l-mirreġija biex naqraw Mela, zomma, tifem Josef, għadix ma jistax ninżaw. Għandek battikata, jitta, Najdlek, jibsa. Mela, nixlu ringrazzjaw il-Customize Nation, il-ħbib tagħna minn Għawdex, illi Customize tal-karti. Thank you, Annalise. Sew, ma żmien għal-karti. Mela, l-karti, yes. OK, home għal din l-amara stupenda li għanna, dawn kemm huma cool dawn. Ħafna, ħafna Kemm huma cool. cool. OK, Hansa għall-imbit tajjeb li għandhom. Guys, Hansa jorganizzaw wine tasting sessions. Fent, ġili mort wine tasting sessions, ovvjament, mort għal-għaz ma mortx, inta autorita. Post mill-isbaħ hemmhekk. Xini? Post mill-isbaħ n-nies vera. Ux vera, bravi, awesome people, u l-atmosfera vera sabiħa, joġobni ħafna, anka bħala ħanut vera joġobni. Ħafna. Kif għadkun għan nitħolem noħroġ bċew fi whisky, jew bċi xeba sigari. Whisky għandek kollezzjoni. Bellezza, bellezza. Bimania, illi kolom kostumi tal-party, supplies, Melanie, ħabbatana, il-għatejna, minn bdejna. Grazzi, Melanie. Minn l-ewel TVCs għatta minna kiettejna, Melanie. Kassar Air Conditioning Systems, CAS. Tadan, grazzi Miguel. Good Earth għal dawn il-snacks għanna l-għawed, guys, għanna l-dawka kiwi, ux. Hemm Kiwis. kiwi. U hemm in-nuts ukoll, jiena ħaġġix kiwi vera tajbin. Ħafna tajbin. Ħafna. Fior di Vita, guys, taf kemm mela. Amazing. Fior di Vita tal-platters li jtuni, għat jtuni għax inna vera nikol platters. Ħafna, għaraf saru parti minni. Online intimates tal-prodotti li ħantukom fl-aħħar bħala rigal. Guys, għanna rigali għalikom. Għara, histe, ikkalma, Klejti, no, rajt, ikkalma, Klejti, no, ikkalma, ma l-istemmejt l-sera. Nispera li tijaj formata pinnoli. Għabla affarijiet. U jek tixtru mant Loyland Intimates u tamlu il-code Take Two kelma wahda għandkom 10% discount. Fimt Clayton, 10% discount. Take two. Nispera li one would be enough. Najlek. Mela, D-Hair and Beauty Selling lil Silvio u Dorien għal-miraklu li għamlu kull ġimma xar Abigail. Transforma. The Heartbeat Clinic, semmejnijom diġa u xek. Grazzi. Hail, Sara u Lara Vella.
U Terry sa Silver Scissors Terry. għaxxar ta' Annalise. Grazzi ta' support li demittuna u napprezzaw ħafna. Mela, minni suppost naħseb nerġgħu bdew b'Kim jew kif aħjar? Għamilna Jena full. għamilt waħda, ma Għamilna full circle. Għax għamilna fuq ser, ħagħu bdew Kim. Jekk jogħġobkom reġi, ħallu fidejn. Clayton. Ngħidlek bro, għadek għastaf. X'inhu l-aktar ħaġa daring li għamilt tal-imħabba? Daring ma. Eżek taf, intu għor. Għaxtak ħalsa. Situazzjoni partikolari. Daw jafu għol kompati. Dak ħalsa. Ma stajġ jissiblu karta. Le, għadżil, tal-u iktar. Arli għandi l-karti l-oħrajn. U koll. Daring ma flima sens. Għana l-għana, xoqqali. Ma tantx, ma tantx Mur passiġġata. Għax hawnhekk hawn is-sinjura tiegħu. Mur passiġġata. Ħalislu. Sija tajba. U le, ma naħsibx li għamil daqshekk affarijiet. Għala Chris, għalsa dik minn taħt il-lajf. Vera. Chris jaf kollox. Oh, ma jafx kollox da. Sigreti. Ma nafx kollox, imma naf ħafna. Daring. Għara mux ta' soltu għalik, Mario. Li kellek tamel biex. Ekku. Tista' tuża karta sewda, dajek trid. Tista' tuża karta sewda. Imma le, imma tuża karta sewda xi tibża tajt jew Le, ma mux taf. nibża lejt. Mela, di tista' ddur kontrik, bro. Puntu. U xiddur kontrik. Ikku taf ġifiri. Għandu il-guidance, għad jisma dak il- Dawar il-mistoqsija fuq ta' d-diem. Il-lista kien veru. Kim? Lokard. Għalli jista' jkun. Inti għatta mitċaġa daring għall-imħabba. Daring għall-imħabba. Anke għattu sara ħed iġi fixkel. interessat ħafna. Daqqa waħda. Jiena kelli ħajja romantika pjuttost boring. Ila għaliex? Ila għaliex vera ma tantx kelli, ġifieri jiena f'kamili fil-ħajja adulta tiegħi, kull ma ili single, konti li single sena. U allura kelli relazzjoni 3 snin u nofs meta kont żgħira u mbagħad relazzjoni ta' 15-il sena li mbagħad kienet spiċċat fiż-żwieġ. Allura vera vera ma milx ħafna affarijiet single. Wild. Wild. I mean jiena ifmuni, jiena iżjed bistirġiel fit-teledrambi u fil-park milli fil-ħajja vera. Veru. So, għalissa issa nisploraw il-pass li jmiss. U anka il-relazzjoni tijak twila fuq il- U kol, minn hemm ġiet, minn hemm ġiet. issa din fażi ġdida, so differenza bej bewsa fuq il-palku u bewsa da veru. Interessanti. Vera. Le, koreografata tkunu fuq palk jew television. Ġifiri xtamlu taslu sa. Taf kollox. Taf eżatt fejn tittieqaf? Kollok lafsin kollox. U fejn tieqaf? U per eżempju fuq Dettalji bil-instructions. kelli darba minnhom għal-play waħda kellna intimacy coordinator. U parti mill-eżerċizzju li għamlulek huwa li inti tmiss fuqek innifsek partijiet li inti komdu li l-attur liħor jmiss fuqek. Per eżempju tagħmel ek, whatever, postijiet, u tagħmel You kind of get... eżerċizzju. You get... Iva, li l-intimacy coordinators. Assa. Sar jagħmlu. Interessanti ħafna, kien l-ewwel darba l-intimacy coordinator. Tixi mistoqsija. Fuq il-palk. Imma tifmu dar-raġi. Ma Ma jena t-nifmu għaddi kurzita. Bistrġil ta' veru. Eżatt. Ġifiri bħala mħabba, sewa? Le, Kella relazzjonijiet ma. Eżatt. miss bħala So kellek kontatt. bewsit normali ta' veru. Mux ġol ple. Ħajti vera, Issa. Umbat taf tinserta per eżempju jinna dak il-raġel u din. Busu. L-istess wieħed? Lila. Pala karattru għaw. Pala attor. Tista' jkun li dik kollha titrill iktar minn normali, jew le ma jkollix. Mux fam, le, għax wis espost, wis koreografat, So, għandek elf ma persona tħossejka. jħarsu lej. Ma jkollokx. Imma tittamel ta' birru hekliv. Iva. Ma dik U dik xaqetija Kieku ma sfida u jaflak koll, iktar ġifiri. wara.
Ma nafdakx wara, ma nkunx naf hija issa. Ma dik hija l-fiduċja mbagħad. Lellu, inti tkun konvinċenti fuq il-palk. Le, jena għaddejt minna, u jimma ta' kelli situazzjoni jim personalment, u kienet, u jena ma ta' kienet ġrat li kienet fajr kont vera nifansja. In the imma on set, xej, zero. It's like jisek għed tixrob dal-imbit. Le, skomda, actually, ma tantxija esperienza lejtalija ta' pjaċir partikolari. Allura jekk ikollok. Sorry. Jina il-fat li daqsek koreografata. Għalek kettajt, ma tiġi koreografata, because you can't let go. U ovvjament mandiġ dak il-feelings li xata xet nirreċ. Ovvjament huwa manifatturat. Kun xaħat li tiffanzja, per eżempju. Dik, kif tiġi situazzjoni? Jien lemma. Tiġi xorta skomda x'għandek 1100 persuna. Eżatt, xinti huwa. Kemm fuq il-palk, kemm wara l-kamera. Mbagħad ikollok tirrepetija. Kat, jerġa' kat. U di ma ġietx tajba jew isma' nerġgħu nagħmluha minn dan. Tagħmilha apposta mhux tajba biex tagħmilha. Allura. Fil-rehearsal ma jkun hemm ħadd jara. Analis, ħażarti analis. Jekk ikollok il-partner, boyfriend u girlfriend. Jekk ikollok il-partner u tirrexta u għandha din ħajkollha din il-parti li tbus il xi ħadd jew whatever. Inti tkun komdu biha jew le? Però ġifieri jekk tkun konvinċenti ħafna. Umbat mi għajt kun issa. Skedda. Nalmaw palk, id-dar, nalmaw palk, għodun li bażu. Tandu punt. Imma għara, jina il-17 sena nirreċta, u vera nħossni li fil-ħajja vera ma nafx nirreċta. Ġi vera anka xol, vera jiduri, wiċċi vera juri, kollox juri. Ġifiri, ma nafx naħbi. Stra vera, bħala attriċi. Ivi, fil-ħajja vera. L-attriċi n-immaġinu. Wiċċi bis-subtitles. Vera, kapaċi jaħbu. It's a different ball game, entirely different ball Għax, game. minti qastib qaqisek inti meta Eżatt, għax inti għandek karattru, ma li tilbes dak il-karattru, it's not you. Xej. It's not U you. l-karattru li naħseb għalih. Meta nitilaw fuq l-stage u koll toħroġ jiso. Il-persona, when you're playing Differenti, completely different. Eżatt. X'namlu? Senjur, naħseb u, senjur. Mistoqsija. Jek għandek aptitek. Saqbat mija, għana saqbat mija, bis, le. Li la kan sansjera mistoqsija. Ma tistax, Exception oħra. Il-Chris. U le mandi Mistalik jen. Għandek id-dera, ma jistax ġveri għalli, għandek id-dera tal-iktar waħed intelligenti fostna. Jena. Ma naħsib. Għala dera, lessa sama. Naprezza ma. Ekku, le, Chris, aċċetta. Il-level mux għoli ħafna, tifhem, ġifiri, għedin fuq level, imma inti. Sewa, naprezza. Tispikka. Thank you. X'inhi it-tifsira tal-ħajja? Kemm kien hemm build-up apposta biex iwassal. It-tifsira tal-ħajja. Bro, di tajba. Jekk għandha tifsira. Ara, issa dej ovvjament kulħadd jara mill-enti tiegħu sewa. Inti l-ewwel semmejt li għadni ma sibċini t-tifsira, jekk fimt sew, right? U naħseb diffiċli biex issib eżatt x'inhi t-tifsira tal-ħajja, għax inti mill-bidu li tibda tifhem xi ħaġa, jien naf ikollok 10 snin u tibda għax ta' qabel isu ma tantx ikollok kontroll fuq, right? Anke wara, ma insomma. Ġifieri għalija jisu li tibda tgħix huwa wara dawk l-10 snin u mbagħad forsi tibda tagħmel xi affarijiet li għandek kontroll fuqhom, right? U mbagħad iktar quddiem tibda iktar affarijiet li jkollok iktar kontroll, titlaq mid-dar, eċetera, right? Jiġifieri naħseb li il-meaning tal-ħajja tibnija inti fil-verità u diffiċli tkun taf. Għax taf xieġri li, meta nkun naqqa komdu jew nħoss li għandi nesprimi ruħi kif nixtieq, naqleb blawġ. Jina vera Bixtrit, ħassejt it-ton. Le, I mean, fl-istess ħed, I'm struggling għax għalija nħoss li diffiċli tkun tasal għal-tifsira tal-ħajja, right? Imma naħseb li along the way l-esperjenzi għalmuk li tara l-ħajja b'mod differenti. Imminti allura dik, x'inhu l-punt? X'inhu l-punt tal-ħajja ġejd li mistoqsija? Ekk, ġifi għax inti qed tgħid tagħmlu int, le? Eżatt.
Issa, inti għamiltu dal-punt għalik, taf xinu għalik, Xin il-ħajja għalija? xinu t-tifsija tal-ħajja għalik? Naħseb li għadni ma skoprejċ, matul iż-żmien tibqa' dejjem tiskopri, per eżempju, jiena reċentament kelli tarbija l-umanda sena u nofs, fimt. Għal-bidu anke xinġit it-tarbija, ġast mustax nifhem, it was a struggle. Was good. U għada struggle. Ma, I mean, isek, unbat meta għaddit sena bdejt nirealizza, fim, tibda tħobb il-dak li jkun, tibda, huma fażijiet fil-ħajja li tibda tara l-ħajja b'mod differenti wkoll. Ibidluk. Ibidluk. Esperienzi li bidluk. U fil-sens jena, onestament, nħossni grat il-lum, fimt għandi mdawar b'nis li ħobbuni, nħoss għal-kem ma tantx ngħidu bejnietna dejn, ġifieri. Imma nħoss li vera, aħna ma tantx nesprimu ruħna hekk, fimt, anke ma sħabi tal-bent, pereżempju, meta tiġi ħaġa tajba, just we carry on, anzi we think on the next one. Għasi konna ċans naħsbu fuq ximu ma s-sabiħ tal-ħajja, fimt. Ġifieri imma mbagħad meta tasal ċertu moment li nemmen li kulħadd jasal f'momenti li jinżel naqqa l-isfel sewwa. Titpiedi. Unbad dak il-ħin, dak ukoll. Forsi tkun tard biex taħseb. Le, biex ekiva, le, vera. Ikun da xej tard. Jek jistam għal sija qabel, qed niċċajta bikja, ġifieri mhux biex ridikolak li qed tajta. Imma għalhekk għattek li x'faċli li. Imma, Naħseb, jina l-lum għandi 53 għadni sal-lum għed niskopri l-ħajja xini. U kif qed tajt inti. U naħseb kulħadd taw. Naħseb sal-aħħar ta' Sal-aħħar. Naħseb, onestament, tu kelli ngħidlek jiena inqas nifhem issa milli kont naf 20 sarilu. Jien naħseb 20 sarilu kont naħseb illi bejtu dik id-differenza. Jiena naħseb, ħanajdek għax jiena nħossa dik. Jiena illum naħseb nifhem, mhux nifhem inqas, imma għandi inqas ċertezzi illi meta kon żgħir kon ngħid il-ħajjek għax kienu jgħidulek. Kien fidjawna ħafna hekk. Imbagħad tibda tikber, le men, u l-lum jgħat 50 leta u vera happy jena li jgħat leta, which is fucking crazy because I'm going older, but it's great. Illi fl-axħar tal-lim tnejx il-moment. Għax meta kon zaħir, tant kienu jibnunni aspettativi. Dik xaħġa li jena għadni ma tal-lim. La tikber. dejjem da moħna jkollna. Moħok f'ġej. Eżatt. Jew ġej jew kella kemm nixtieq pereżempju jiena missieri għandu naqata għal fimtu l-lum għandu pensjonant u jmur hemmhekk meta jkollu ċans. Sewa. Tanti ċans għax jiena dejjem tieħx proġetti. Allura meta u jiena nisaqsih mort naqqax iċempilli kuljum. Ngħidlu mort xi naqqas għal għax nafli u xi ħaġa li jixtieq jagħmel. U jgħidli u jiena deep down hekk inħoss, fimt ngħid kemm nixtieq immur u ġieli meta ninżilha għax jiena ngħix Malta u ġieli muraw dex ovvjament meta jkollna xi ħaġa u anke biex nara familja insomma. Xaħna uċin. U ġili nejt il-missieri, nejdlu inti għada sejjer fil-ħodu, per eżempju. Jgħidli, ma kmini tax jena ma nejdlu importax immurru, ta' u jgħaddi għalija u mmurru. U nieħu gost. U ġili nieħu gost. Ma mmur f'ċertu postijiet, per eżempju. U nejdlu ħammur nisbaħ hemmhekk, per eżempju, jew nagħmel xi ħaġa hemmhekk, qabbadni u ninżel f'ċertu postijiet. U ġast inkun waħdi, fehmtu dak il-moment ngħid this is the best moment of the day, per eżempju. I can imagine. Issa forsi għax tkun xi ħaġa differenti, ġifieri x'qed ngħid, ġifieri inti dejjem taspira li tasal x'imkien jew li tagħmel xi ħaġa oħra li ma tagħmilx normali, mhux parti mir-rutina. Però ħajna issa l-ħajja għalmetni li l-kuntentizza mhuwiex vjaġġ, mhuwiex issa meta nagħmel hekk jew jiġri hekk ħankun kontenta. Hija għażla. Li jiena attivament inqum mis-sodda kuljum u nażel li nkun kontenta. Nażel li dit-tazza ħanħares li naħa mimlija, mhux naħa vojta, għax nista' nħares li l-vojt u nista' jispajret. Ma tħoss li dejjem tagħmel xi ħaġa oħra jew xi ħaġa oħra jew għandik nixtieq nagħmilha u m'għandix ċans għalija. Jekk ikolli mutada, kontenta. Għamilt ħafna mill-affarijiet. Imma ħedem hemm Kieku għandek ġufni mill-istrixa ta' Gaza, per eżempju, tajdlu hekk il-da. Tajdlu din hija għażla. Taħseb illu juħaj għajdlek. Wow. Mela għarrajt, mela għadak, u ma nizlu l-bombi, jien għazl li nkun kontent. Ija, għazla tam. Iva, meta kontet nirriċerka il-tini gwerra dinjija, il-reżiljenza inkredibbli. Jina fukajt fuq il-Maltin, il-nisa Maltin mod speċifiku.
Il-resilienza inkredibbli li kienu jażlu u meta kont qed nirriċerka jiena kien fi żmien il-COVID, kien għadu l-bidu kien hemm ħafna inċertezzi, ħafna beżat u vera jisni għamilt kuraġġ minn daw l-isterta daw in-nisa li ġew qabli, n-nannit tagħna, l-ommiet tagħna li tant b'xi Batew. mod b'dawk il-bombi niżlin għexu prattikament taħt l-art Naħseb dik- għal sentej waqt il-blitz. U b'xi mod il-pożittività anke tara l-memoirs tagħhom u l-kuraġġ inkredibbli. Naħseb l-unika ħaġa li keeps you going in that situation. Yes. U kważi toħroġ I think it is, kważi. yes, it is a Ġina, choice. minn. Għax bħal dijamant. Xurti minix. Minn dak il-pressjoni joħroġ Pero ma dijamant. naf- jien bħala karattru, sa mux najt. Sejrin tajjeb. Sejrin tajjeb, metnu Kella tidħol, kella tidħol. Carlos, u l-fuq għaxet. Xorta sab. Kellem. Ija, meħi dek minn fuq il-mark. Lejn ġed biex nirringrazzja l-ħejl. Aha. Ok, il-ħejl. Yes, L-aħwa Sara u Lara. Nemmen ħafna fil-proġett li qed jagħmlu. Basically ħejl huwa post ċentru l-imġar u jagħmlu affarijiet li jiena vera nħobb u t-tifsira tal-ħajja hemm isiba jien naħseb. Bħal therapy, yoga, dance therapy li I found amazing. Dance therapy, Carlos, dance therapy, għajdilom li dance therapy changed my life. Dance Kif therapy. kont jiena qabel ma bdejt daw l-affarijiet? She was just a bit more terrible than she is No, be today. serious. Le, kienet ħafna. Le, bis-serjetà. Kellem bis-serjetà. Xiex? Kif imbdiet? Le, kalmat ħafna, kienet vera stressjata, kienet iġġennen il-kulħadd. Sirt ngħix fil-moment u u le, tiġ- m'għadniex u ngħid tiġġieled ma' xirid kollox. nagħmel għada, ġifieri wasalt f'punt fejn ġest qed ngħix bħalissa. Isma, l-aeroplan se fosalli. Sara u Lara, thank you tal-appoġġ u jekk tidu tmorru jew yoga jew tippruvaw dance therapy, you don't need to be a dancer, you just need to get in touch with your body. Yoga. Yes, Donald, yes, she's coming, she's coming. Yes, Mr. Trump, she's coming. Thank you, hey. Thank you. Bye. Qed istennik, move, ġo. U break, break. Okay. Here's to you. Whether you start your day pouring, scooping, cereal crunching, coffee loving, the you that likes a fabulously foamy or swirling coffee with your morning cereal. However you start your day, there's a delicious plant-based Alpro. However you breakfast, feed your you. Sajfu xitwa, Artel Air Conditioners. Minan CAS Santa Venera. Customize Nation, your one-stop shop for all your custom printing needs. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. OK Home, everything you need for the perfect outdoor space. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. OnlineIntimates.com. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I heard he sang a good song.
his song. I felt all flushed with fever, embarrassed by the crowd. I felt he found my letters and read each one aloud. I prayed that he would finish, but he just kept right on, strumming my pain with his fingers, singing my life with his song, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Hello, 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 ġobti pal-analis. Eġġaj ġejt, Carlos. Ser tajt ma' analis. Jena għost ħafna ma' li. Ma taqtalix klim, jena li. Jinġiet nirringrazzja Transforma, Carlos. Jieħdu ħsiebi. Veru. Għamilt il-PRP. Le, jena dbellaħt l-improvement li għetna fuċċek incredibli ġiviri. You look Le, listen, can I say something? 30 years younger. Għaxna jgħidu li tagħmel il-Botox u l-filers. Dak kull punt tal-Botox u l-filer. Ux. Li kun naturali. Jien ma nifhimx, vera ma nifhimx. Li kun Ġifieri. naturali, mux lider. Immilek tagħmilhom il-Botox. 10 snin. Vera biss, issa partiċċat, vera bissejda. 10 years. Wow. Botox is prevention. Aha. Għax inti tneħħi lines, kajt tħallihom hemm sena wara sena jitlu fil-tajja. Zgu. Jose. Is-siringa tiegħi tkun. Ejja analisi. Jiena vera ma nifhem dal-affarijiet. Thank you Transforma tal-mirakli qed tagħmlu ma' Witch Abigail. Biex nitkellem mal-John Mike ta' għedha hekk. Għalhekk għedek. Ħsibtek li trid ċerta closeness. La xejn. Thank you Jesus, tellek. X'inhu mela? Hemm xinti kolin. Mela ġakiltu l-pro. Ifhem. Ma nistapporti. Tajjeb. U biex taxxaqa dana dark chocolate, which is my favorite kind of Doqtu u tal-ġen. Ux vera, ux vera. Ringrazzjaw il-Gudert. Yes, thank you very much, Gudert, for this incredible thing. Stajt offrejt u koll. Xinu? Stajt offrejt, speċa. Jukar, Inġibdek għal-pro. Issa, ġib, tajtomx. Tidu għal-pro. Issa, Wara. Issa ntukom dal-pro. Issa fuq qalbi. Issa ħajkun l-pro, mux għal-pro. U il-Gudert tawna u koll il-dried fruit. Yes, tawna il-nuts, Iva. Jena taf xiex waqt li kont kanta s-song tijak, xaħat from behind the scenes kienet jamilli. Għax mid-dera, Clayton mid-dera, jamlulu s-surprises, u vera, mux jamel, u vera. Tittajdinna. Ejdli xinu. Le, ma nixtieq ngħid xejn. Ħajuża garda sewda. Xorta Le, għax ma tix taqsam mal-logħba. Għandek ħasa, you get away with murder. Da, Not really, not with my wife. With murder. with his wife naħseb. Min kien imissu jistaqsi mistoqsija, guys? Min kien Li min iktar bieċa xol diffiċli, doq kanta? Le, I mean, meta nagħmlhom flimkien nkun laqwa għalija. Veru? Għax inħossni li nkun in control, nkun naf kif naqbad ngħid. Eżempju, jekk qed jikkumpanjani xi ħadd nippreferi qed nikkumpanjani lil nifsi nkun naf eżatt x'qed jiġri. So you can time it. Tikkonċentra fuq il- Imma di taf kif id-doqqu pjano. To be fair, naħseb dik hija l-iktar ħaġa li nħobb meta ndoqqu nkanta flimkien. Naħseb kif ikolli nażel dik. Vider, ġifieri, niplotjaw, qed niplotjaw storja pereżempju, jew palissa qed nagħmlu proġett flimkien, qed nikbu biċċa xogħol flimkien. U nkun qed nitkellmu pereżempju il-pjano qiegħed hawn. U qed tkellem hekk. Le għax naħseb ara, għatkellmek fuq il-ekke, u d-doqqa, bellaħni, ma għastħares lejh il-piano di. Il-det fiħu, il-det fiħ. Mela, min kien imissu jisaqsi di question? Naħseb dak il-raġel. Kif tridu nsaqsi xaġina? Fidej, Chris, għax inti Tlaqna. jisaqsi mistoqsijiet interessanti. Fimni, law fil-kart. Jina maċċejna. Jina biex nad komplement li nifsi. Inti għamiltom dawin. Jina u xaħtiħor, mux għansemmu. Tajbin, il-mistoqsijiet vera. Mela, what is one thing you are willing to go to prison for? Il-min ħassaqsija. Dikna Naomi Night? Naomi Night kidbita? Ta' Naomi Tajba, Naomi Night. That is a very good question. For you, sinkonna fija. Joseph, jina tajba. What would you be willing to go to prison for? U xek? What is one thing you are willing to go
to prison for? Assuming there is one thing. At this point, like, Xej. Skużi. Ġifiri ma jek. Ma jek ikollok tagħmel ġifieri jekk għandek bżonn tmur u qed ngħid lilek għax I mean, tieħu l-ħajja b'ċertu mod, fimt, allura qed ħansaqsik. Hemm xi ħaġa that you really care li lest tmur għalija. Kif? Li lest tmur il-ħabsu. Jekk pereżempju fiċ-ċella ħajkun hemm Sabrina Ferri li hija. Vija Sabrina smaw. Ferilli. Għalhekk jekk ngħid, U bil-kontra, ma jkunx hemm xi ġewwa, ma jkun barra u I mean... Ġiviri, jgħad barra u xaħat ħajaj. ċans li ġilu xaħġa u inti... Eżin tagħmel xi ħaġa Tiħu l-kolpa inti biex niftehmu. ħaġa l għatfall. It's the obvious thing. Ekko, ma inti semmejt il-bissirek l-ewel, u vera li ktar ħaġa ovvja, pero jena din xaħġa li għetna tal-tfal tijaj għandhom 34 u 32. Blebda d-rispet li ħat ħabbejt nis, pero ġifiri ħdej kif tħobb l-ulidek, ma naħsibx li. Naħseb veru. Sa noqgħod attent ħafna kif ngħidha, dak li jkun jgħid jisew jekk jiena ma rridx ikolli tfal u jekk jiena ma nistax ikolli tfal, allura ma nistax ikolli dik il-mħabba assolutament le. Ma nistax nifhem, ma nistax ngħidha ma nistax ngħixha. Ma it-tfal u jiena nemmen illi għax għanna tendenza għaw nħossin illi mbagħad it-tfal jisom qegħdin hemm issa biex issa ma tagħmel xi jien issa jkolli min iħossibi. Jiena it-tfal they don't owe me a cent. Kemm ngħidu s-sagrifiċċju li għamil ta' tfal. Għażlit tiegħi dak jiena ħadd responsabilità. Huma ma kellhom l-ebda sej fiha. Mela jien I owe them everything. Jiġifieri dik responsabilità tiegħi. They owe me zilċ. Ġifiri meta għajt zilċ. Nistan kwa għet immut u jekk ibni jazel li ma jridx ikun hemm u ma tkunx imkien ieħor, nifhmu nadru. Għax m'għandix jien nikkondizzjona l-ħajja ta' issa b'rispett lejja jgħid lejn qed inkun hemm issier dik għażla tiegħu. Però qatt mu ħanġalu jħoss, nispera għax jista' jkun tkun qed. Għax imbagħad ma tafx jiġri meta tikber. Ma jagħmilx ma tħoss ċertu dispjaċej. Anzi, xejn. Anzi, ngħidlek illum, samba dik il-pożizzjoni ma nafx inkun. Ngħid, anzi nippreferi ma jkunx. Biex ma jħossx il-weġa. Ma jkunx. Għajdli allura proset, allura m'għandux rispett. Le, mhux hekk. Nerġa' ngħid, dik jekk jażelu. Ma jmux nuħu għalija jekk flok jiġi għandna darba fil-ġimgħa jiġi għandna darba f'6 xhur. Nista' ngħid xi ħaġa żgħira. Naqbel miegħek all the way. Ħlif dik fejn kont qed tgħid jekk għandux rispett jiġi jarak jew le, sewwa. Naqbel miegħek again 100%, però I see it in a different way just a bit. Illi kważi jiena t-tifla dejjem ngħidilha u dejjem għattilha minn dik kienet żgħira. Ġu dabbar, it's your life, do what the heck you want. It's not about success, it's about being happy. Success is happiness, be happy. U she owes me nothing and she knows it. Jiena tifla kważi għadha pa jien ngħidilha jiena meta jkolli leta nkun wasalt nafx ħan nagħmel u tgħidli pa taqqa. Jiena dik il-taqgħa qablek imma. Le, hemmhekk ngħid jiena ngħid I want to go and ma nix immur ġosptar jekk bħalek jiena. Le, imma però mbagħad naħseb dik li għadek kif għadt inti li jekk ikunu xemm għalik jew le, it is again up to them. But maybe it reflects the relationship you built with them. So if it comes from them, then I will be very happy. Fimċat niprofa ngħidlek. Għalija għalija good job, because they chose to be here. Yes. She chose to be here. Uħanu bieċin għalhom. Imma kif it's my responsibility ġibtom fid-dinja. I give everything to them, they give nothing. Nista' saqsew kulħadd il-mistoqsija ma. Yes, sure. Iwa saqsi ħana xi ħadd ieħor. Iva, din actually, jiena diversi snin ilu issa kont naħdem bħala ġurnalista. U fi żmien kont naħdem bħala ġurnalista kien għadu jeżisti fil-liġi Maltija l-libel kriminali llum il-ġurnata neħħewa. U hemm riskju bażikament li inti tikteb xi ħaġa li ovvjament l-informazzjoni ġibtu minn sors tista' anke tispiċċa l-ħabs dak iż-żmien kienet. U
U niftakar kien hemm sorsi ħafna, ġifieri, Milux milux ħafna ħafna. le. U kien hemm sorsi kienu ovvjament kienu ġieli ikellmuni anke Privat. b'ċertu biża għall-karriera tagħhom, għall-familja tagħhom, għal ħafna affarijiet. U konna ngħidilhom jiġri x'jiġri l-identità tiegħek Secure. mistura miegħi, nidħol il-ħabsa likom u ma mhux ħanisvela minn inti. That's very Dik good. vera konna nemmen fiha, ħafna. That's very good. Għalija kien wieħed mill-prinċipji tal-ġurnalizmu. Issa l-lum il-ġurnata Neħewa di. neħewa libel kriminali, ma dak iż-żmien fi żmien li kont jiena kien hemm. Kemm ilu dan? 5 years, 6 years, 7? 8 snin, 10 naħseb xi ħaġa. issa, Up to 10 naħseb Xi ħaġa hekk, hu. Yeah, good. Thank you for that answer. Proset. Zom. Naraw da. Le, kont ħansas. Attenċi tajta, għax għandek bidħares lejk. Kien ħajja jahraba rajtu. Jibda jidbistennek. Jena bħalissa fħajti, m'għandix tfal. Imma nimmaġina li jekk xi darba jkollna tfal, huma assaġġ li nasal li mmur l-ħabs. Yes. Bħalissa forsi għal-mara mmur l-ħabs. Jaqbillek! Imma zom. Qed jitkellem lilu. U minn hawnhekk qed nara ħafna moviment. Nixtieq għandna kamera hemmhekk. Għasaqsi għammod differenti. Tmur il-ħabs. Toqgħodx tinstigajn, Chris, x'inti dejjem. Mela mhux ħansaqsi. Mur il-ħabs biex teħles Sorry, net. Nazab satribatu l-ħabsa. Waraw. Għal-kenu l-lejla. Forsi ma nkunx fil-konċert tal-mili. Le, ġifieri. U inti. Kun il-kaġun kieku. Jien! Tom, insomma. Daw il-mistoqsijiet mhux jiddisinjajt. Jaħsel idej. Chris, inti. Għal-mejn imur. Għal xi tmur ħabs inti. Ovvjament, għat-tifel, imma ma nafx ta' naħseb kiet inkunna jekk ikun werted li mmur il-ħabs. Mmur il-ħabs, ġvijek kem xaħat li vera nħobbu għall-argument. Wa jew jekk napprezza li kun għamel xaġa kbira miegħi, fint. Inkunu werted immur il-ħabs għalih, naħseb jekk speċjalment jekk ma jkollix skop ħajti iktar. Fimtek. Naħseb Ma you would consider. Ġviri, let's say jinnaf xaħat li proteġa t-tifel tiegħi mill-li jmut tal-argument. Fimtek, hija. I would go. Yes, tirreċiproka. Nirreċiproka. Yes. Good, tajja. Vera, u nixtieq nħu ċans infakkar in-nies fil-card game. Ovvjament jekk tixtuqu tixtruha il-cards, il-globa se tkun aktar spicy wkoll, aktar Mela, hot. issa għandna questions iktar. U nfakruhom ukoll biex jagħmlu subscribe il-YouTube channel ta' Take Two. Yes, subscription tal-YouTube channel ta' Take Two, għax issa ġejn ħafna affarijiet sbieħ. Ux vera. Minn dal-program lem, jow. Le, minn dal-program jgħatem diġa, ħajkun hemmhekk diġa, ovvjament. Pero issa ħantellaw sija xogħlijiet li għamilna fil-passat, ix-xogħlijiet tagħna ntellaw kollem, mbagħad taraw x'nu ġej. All right, guys. Ma timmissew xejn. Okay. Next question. Next question. Is-Sinjur, is-Sinjur, ilu taf kemm ilu sejjerek bil-kart. Għax għandi waħda Joseph, tlaqna bro, go for it. Blima mod l-spiritualità jew it-twemmi reliġjuż iffurmawlek ħajtek. Illum kollha jekk hemm. Vera, mistoqsijiet heavy josta. Għandi Hold that thought. Għandek waħda tajba. We want it, ħana għal-bugol. Mela, Joseph, this is a good question, proset, bro. Hunnif, sisa, hunnif. Hutin bit. Sa, mela ħajti maqsuma b'tlet partijiet. Sa, kem kellek 15 sena, kont għamilt il-preċett, għamilt il-grizma, ma nafx. Kont abbati jew. Le, ma kontx abbati. L-unika ħaġa li kont nagħmel kont nisraq l-ostjili ma kienx konsagrati u nikolhom. Nagħmel sandwich bihom. Interessanti ħafna. Dak kienu tajbin ħafna. Pero mhux konsagrati. Nistgħu ngħiduhom dawn l-affarijiet. Inti taf, Carlos. Mhux konsagrata. Mhux konsagrata dawk kienu jkunu tajbin. Kolli aċċessa, kikun fimna, konġi kunna. So dik. Mbagħad minn sixth form sa kemm meta laqt, ġifri minn 16 sa kważi 35, kważi jekk mhux viċin
l-40, kont f'komunità tal-Ġizwiti, mal-Ġizwiti kont San Luigi. So kon għanduna prayer groups, Christian Life Communities, u kont ħatta ħafna bis-serjetà. Ġifieri sa spiċċajt dak il-moviment ta' xi 200 ruħ, jien kont viċi president. Istra, right? Sa 40. Mbagħad, ma nafx eżatt ġara propja, għaddejt minn periodu diffiċli f'ħajti, periodu diffiċli ħafna, għalija, tiħor forsi, ma li kien diffiċli ħafna. Mbagħad issa, ġifieri mbagħad għaddejt minn rabija kbira, u llum ma nafx xejn, fis-sens ma nemminx li hemm mallat. Għax irrealizzajt li jekk jeżistix jew le ma tagħmilx differenza lili. Fis-sens min li se sanapa, u sa nibdejla ħajti għax kieku Alla jeżisti, jiena ngħix kif ngħix, għandi l-karattru tiegħi, għandi l-bewatu xi prinċipji tiegħi. U ħassejt anzi nħoss li l-reliġjonijiet per se għandi nifsiet antipatija li to be fair, għax inħoss Għax jikkondizjonaw l-nies, per eżempju, xi tħoss? Għax jitmejlu l-nies. Jitmejlu bid. Ġifiri ħafna ta' għanna reliġjonijiet li iweduk li wara li tmut kollox ħajġi fair. Sowa? Fairness, il-kena fairness għazib manda lebda tibsira. Xejn. U mux għatnajda b'xi bitterness, ma mux għajlu fair. Inti twilit Tawdex, inti twilit Malta, ġatlek, xaħti ħorrijat fil-Gaza Strip, l-bombi ġofje. So fairness ma t-eżistix. No. U jek kiena veru għalla jħobni, allora ħajajt li samut un-bat, niġu dro. Le, so jien ħafna mit-talim illi kont nilqa bin pala. Imma ejja ngħidu, inti forsi wasalt għal il-conclusion, għax inti għamil żmien kont attiv, le? Wasalt f'dil conclusion għax għaddejt minn moment diffiċli. Le. U ġast biddillek l-orientazzjoni. Le, mistoqsija tajba. Assolutament le. Dik kienet esperienza personali diffiċli. Ma kelli affarijiet oħra diffiċli. Fajti, u xorta kont nemmen, u bdejt għalli zaman. Ma kien hemm recurrent problematic issues. So dik kienet point li jina I had to rely on myself. Biss, ma kelli l-ħadd iktar, ma kelli xejn iktar, u kelli nibda mill-bidu. At age 45, kelli nerġa' nibda kollox mill-bidu. U motort ta' ħadd, ġifieri, motort tiegħi wkoll. Imma hemmhekk imbagħad bdejt nirrealizza li dak kollu li kontili nisma' ngħidu nitkellmu fuqu fl-opinjoni tiegħi, ovvjament. U minn dak il-mument kienet l-ewwel darba li ħassejt libertà. Ja, naħseb kif mux skont dak il-fidi u dak il-twemmin, imma naħseb kif naħseb jien, il-kapacitet li għanti u mux il-huma. U nħoss li l-reliġjonijiet jaħkmu li mħuħ tan-nies. U ma jtu għam xie ċans jaħsbu għal-jom, għanti t-posta melek, u inti għax twelit, għallur inti nisrani, inti għax twelit tem, inti musulman, inti għax twelit tem hindu. U taħseb li social media jista' jwassal għall-istess effett fuq n-nies? Ġifieri jien llum pereżempju nħoss li forsi ir-reliġjona jien ngħidu f'Malta ma għadix daqshekk b'saħħitha bħalma kien, ma nafx forsi kif inħoss jien. Tajjeb. Imma hemm elementi oħrajn li qed jieħdu over. Fehmt, l-imħuħ tan-nies bħal social media pereżempju. Veru. Mhux hekk mhux dik ukoll in-nies dejjem ifittxu xi ħaġa. The promise, the illusion, dak li m'għandek x'int traħ hemmhekk. Ġifieri mhux biss forsi l-ispiritualità dak iż-żmien għax ma kienx hemm. Ifhem hemm ftit differenza bejn spiritualità u reliġjon. Ġifieri hemm element, jien naħseb kulħadd għandu element spirituali fih, fis-sens li hemm momenti fejn inti isek tgħix miegħek innifsek, jista' jkun forsi momenti spirituali. Però reliġjonijiet għalija li tibda minn twelid ta' ġifieri bom, mill-ewwel ħadd ittimbru. U inti ħadd tiġi indottrinat minn hemm mingħajr għażla tiegħek fuq serje ta' prinċipi li ħafna minnhom huma prinċipi umani, m'għandekx għalfejn tkun la Musulman u la Nasrani. Jagħmlu sensu. U minn bagħad ħafna biżgħat u ħafna tagħmel xekk u Kun hemm ħafna pressjoni fuq. Però għal dilha mir-reliġjon.
Temmen li hemm xi ħaġa wara l-ħajja. Le. Xejn, ġifieri taħseb li switch off. Jien hekk naħseb ukoll ta'. Jekk taħsbu vera. Ifhem meta tagħmel operazzjoni u tkun taħt il-lopju, ma tkunx taf inti dak il-ħin li qed hemm. Ma Ma tkunx taf li inti qiegħed riqet, ma tkunx taf xejn, just isek ma teżistix. Imma meta tara għajnejk. Ma xin tara għajnek u torqod, xort għandek brain activity għaddej, ġviri. Meta tmut. Appunt. Żgur jiġri hemm differenza, ma jerġa' anke taħt il-lopju qas tkun taf inti x'qed teżisti jew le, ħseb wara naħseb. Jina nittama li jirrum dawn il-bettija tal-imbit. Jien vera nixtieq li hemm xi ħaġa wara l-mewt. Ħafna. Timmaġina li hemm xi ħaġa? Imma nibża li m'hemmx. Simil tiegħek għax anke nixtieq, ta' ġifieri. Vera nixtieq. Jina nixtieq l-lallu wkoll, l-lallu sta kemm niġri kieku. Għalkemm skont xiex għax jekk ikun naf. U x'timmaġina kieku li jkun hemm? Għax din ħobb ngħidha ma' sħabi just in case jekk din serta għall-eternità għall-ġenna. Uħdejja jkolli il-Madre Teresa. Uħdejja jkolli xi papa għall-eternità. Le, Skont xiex jekk toqgħod taħseb fuq għall-eternità. Moħħok qas Twila, L-eternità dejjem. Ibdel kultant. Mhux hemm x'isplodi hu fil-verità x'hemm tieqa fid-dinja ma Personalment. Imma dilemma, imma l-eternità hija l-univers, l-eternità ma tispiċċa. Tinsewx li aħna. Imma inti tħares lejn id-dinja. Imma aħna naħsbu, għax aħna naħsbu f'termini ta' ħin. Aħna kollox minn għalina, kollox għandu bidu, kollox għandu tmiem, imma fil-fatt. Lewa ċiklu fil-verità. Il-ħin mhux reali, il-ħin. Hija stramba li tgħid kieku għal dejjem vera dejjem ma jispiċċaqat. Imma jekk inti jiena nemmen, jiena mhux nemmen, jien mhux nemmen, għalija naf. Li Jiena ġast ngħid li ma nafx. Le. Nej, ma nafx. Lina, għara, law Hemm ħajja oħra wara di. Issa ħajja oħra xi tittajt biha. Hemm real hemm xi ħaġa oħra. Yes. Biex int mutent. Jiġi xi ħaġa oħra. Inti bħala Carlos kif inti. Le, Carlos, imma l-ħaġa hija di, Carlos ħajstib. Qatila l-ġenna l-argument. Le, jiena dejjem ngħid. Imma inti tista' tirraġun, eżempju, nħobb noqgħod naħseb hekk nirromantiċizza li meta tmut l-atomi tiegħek u l-affarijiet tiegħek u l-enerġija tiegħek fil-verità ħajoħdu għal affarijiet l-oħra, eżempju l-ħamrija, d-dud. Physics, so energy cannot be created, cannot be destroyed. Ma inti vera sabiħa. Imma jiena bħala Imma inti tajt li inti da biss. Appuntu, ġifieri jiena bħala jiena mhux ħankun aware tagħha dik, so Iva mhix hemm. Tispiċċa. Imma le, iva u le, għax kif nara jiena dejjem ngħid I enjoy being Carlos de Battista. Jiġifieri din l-avventura, din l-istorja li qed ngħix u qed naqra li jisimha Carlos de Battista li llum qiegħed bil-qedaw ma' grupp ta' ħbieb qed nagħmlu dan u nixorbu dan il-bit tajjeb. I'm loving it. U Jiena wasalt għal naqra oħra. Bro, tagħmilni hekk, make yourself at home. I love it. Jiena through experiences u affarijiet li Mirko ma jaqbel miegħi xejn u bħalis moħbi x'imkien qed jagħmlu kollha tad-dinja u vera qed naraħ Jiena naħseb illi once we are consciousness. And consciousness is consciousness. Jiġifieri meta inti jintefa' Carlos. Xiġri. Feħat mur Le, żomm. Feħat mur consciousness tagħna, ma nafx, imma l-ħaġa ma nistax naċċetta illi that is all it is, because it's quite ridiculous inkella. Mhux ridiculous. Torbot mal-mistoqsija tal-ewwel. Le. Taffix nemmen imma fl-aljeni. Għalien, imma ħaġa differenti. Iva, issa ovvjament mhux qed nimmaġina iti. 100%. Anka jiena 100%. li xi forma ta' ħajja ta' bakterja. X'imkien fil-biljuni ta' pjaneti u solar systems Impossibbli. La ġejna, aħna bil-forma. Ħaġa li mhux ta' jkun, men. Forma ta' ħajja differenti minn kif aħna. Forsi xi bakterja ma tefhem. Imma xi forma ta' ħajja oħra f'pjaneta oħra fil-biljuni li hemm għalija. Naqbel. Żgur hemm. Żgur. Wow, fejn mornallu. Fejn ġibta din l-interpretazzjoni ta' sajġu wara inti ġri xaġa li rajt jew xaġa. Le, ħaġa rajt ħafna minn kont żgħir imma dawk fl-aħħar mill-aħħar taqra kemm taqra
il-kodba li kollha li nkitbu minn nies biex waslu. Jekk inti taqra l-Koran, jekk inti taqra l-Bibja, jekk taqra l-talħin, dawk għax ħadd kitibhom sewwa. Le ma jiena mela bażikament jien għamilt ayahuasca, smajtu bi ayahuasca? Ayahuasca is a plant medicine from the Amazon. Illi it gets you in contact with yourself, it's a psychedelic. Pero tiftaħlek ċerta portals inti. U one thing li talm li Għaxed nimmaġina argumentaw fuq, għax dak ma jemmem xej, ma insomma, għalissa. Immissu jgħetaw u kol fuq jitkellem. Moħbi għu, nisimaw sejt, nisimaw mu għad, nisimak. Għet jgħamil arminek għaxin għet naraħ. Imma l-saħħa ta' ayahuasca hija mhux iċ-ċerimonja per se, li inti ċ-ċerimonja jkun hemm ix-xaman, ikun hemm il-mużika, tidħol f'ċerta vjaġġi, imma mhux dik is-saħħa tagħha ċ-ċerimonja. ċ-ċerimonja meta toħroġ miċ-ċerimonja inti tant tkun il-kelma hija sensittiv. Li tibda tinduna li kull mument huwa konversazzjoni ma' xi ħaġa illi issaqsi u tirċivi, issaqsi u tirċivi. U fil-Bibja sajna kontra, jina all out kontra reliġjonijiet, jina organized religions ma naħmilhomx, I think illi they are immanipulaw il-muħuħ tan-nies, mhux it-tort kollu tagħhom għax kellhom jagħmlu għax in-nies kienu joqtlu xulxin jiklu tfal ta' xulxin kienu konna mostri, ħadd kien kellu jrażżanna, immissa mmor noltre, però hemm ċerta affarijiet fil-Bibja, pereżempju seek and you shall find, ask and you shall be given. Tibda tirċivi affarijiet, tibda tieħu messaġġi, tajt ma jistax ikun, men, ma jistax ikun. U li dejjem ngħid. Ma jistax ikun. Ma jistax ikun li qed noħlomhom daw l-affarijiet qed narhom, qed jiġru, issa whatever you want to call them, but It's an altered state of consciousness. yes, but we call them downloads aħna. But when you're experiencing this, you're not in an altered state of consciousness, you're out of it. Temmen li hemm xi ħaġa oħra ġifieri. Jiena nemmen Li meta Carlos ikollu 7 sena jew 8 jew 9 U jalqajnejh. Jerġa' jiftaħhom f'avventura oħra li ma jiftakar. F'avventura oħra. Ħanajlek, l-ironija hija jew x'imkien ieħor. Di biss ħanajt u ħanoqgħod. All right. Ġod-dinja jew Jien naħseb l-għati għandhom raġun. U t-ties għandhom raġun. Ġifieri, inti ħatala għajnejk. Il-hard drive ħad tiġi clean, però l-computer jibqa' l-istess. And you live a new adventure. Issa jgħidu dak mhux Carlos, xi purtak. Your consciousness, you're gonna Ma experience. tgħidx reinkarnazzjoni, ġifieri. Imma it doesn't matter, it doesn't Imma matter. inti mhux tkun ta' insomma. Le, Ma eżatt, inti mhux ħadd tkun taf. Ħadd baroness. Ejja, Vera, tajjeb, biex nirringrazzjak. Analis, ħatkun taf, imma mhux ħajkun ismek Analis. Imma ħatkun taf. Mhux ħadd tkun taf li kont Analis Nkun qabel. kuntenta sew tajjeb. Allura, xorta tkun hawn, xorta dek ħaj. Taf li dal-ġobon huwa high protein, lactose free. Dina twila di konversazzjoni. Xi darba nkompluha. Mela, Ġifiri, u t-rekjedi iktar imbit, u f'dal-kas naħseb ġifiri nistaw najdu għax. Jien naħseb Daqx alkohol u għala, tkun għalli. Mela, fiex wasalna. Tilaw għal-pasta jmiss. Kimberly, question. Issa għasix fuq Le, issa jaħarqu bissa. Hey, about time, guys. Mela, ħansaqsi għal Tevjajna. Jek taħraq il-klejn. Lil-Kries, għax vera ma saqsejtu xejn. Lil-Kries. Ranġa, ranġa. Jekk tista' tmiss biss parti waħda minn ġisem xi ħadd il-lejl kollu li ma tkun u għaliex. Il-nostra Christian Milek. Il-moħ għax intelligenti. Batma dak li kienu għat jgħajdu. Ara jena nafu sew il-Kris u jena ċert li mhux hekk. Għajdinna. Kemmi sabiħa biberija. Jiddependi, skont. I mean, jed kun persuna ċaħat li naf, ġiviri, li għettajt intix. Arġala, għal-istassija, li ma Tista' tmiss biss parti waħda minn ġisem xi ħadd il-lejl kollu li ma tkun u għaliex. Ġi. Miftuħa. Jista' jkun per eżempju. Tuħa kbira, skont xi trid tagħmel. Serjeta. Ħasterlux li miġbis. Le, ma jina għadni. Dak qed jemma ġaffarijiet. Dan raġel jina, ġifiri. Inti taf li lajtu minna l-ewwel. U għadu kif sefak ġon. Taf kemm idaħħalni f'affarijiet. Lajtek minn ħara. Sadajt li trid, Chris, li trid. Inti Għawil lajtu. marawlek. U flasġjak, id-distraċina. Besta għalija, grazzjak. Hey, he gets away with murder, eh? Imnalla għanna l-air condition. Ringrazzjaw li. Dawn l-affarijiet. Hot. Grazzi,
CAS. Grazzi ħafna Jibatulek surveyor. Mela, u jikkalkulaw lek il-size tal-kamra u jgħidulek kemm għandek bżonn b'tuż. Jena minn qudiemek ħanajdhom b'tuż. Kemm għandu b'tuż dan Però għandna ma smajna Chris, għadek ma ħrabx. Frankajta, naħseb is-sol. Is-sol vera, Joġobni. Ma tikx tort. Sabi, Li ma tistax mis xejn li Imma jidir li saqsitu ta' min, le? That's a very good answer. Le, ta' xaħat. Ta' xaħat. Issa ġebġebux fl-inkwit. Jista' jkun ta' Carlos, pero. Għandek il-problemi. Inti għandek il-problemi kbar. Mara, Inti. Alright. Jekk għandi choice, nażel. Ta' Carlos. Imma. Isma' għandi patati bra sabiħ, Veru? Najdlek. Isma l-oħra. I'll take your word. Ikolli. Nista' miss xej iktar? Proset. Mistoqsija. Tajba kemm biżejjed. Proset, tajba. U inti kemm? Nisma din il-mistoqsija tkun tajba għax hija l-aħħar waħda. Le, xi ġifi l-ħar waħda, vera? L-aħħar waħda. Vedna bazzi. Mela, sekonda, l-ewwel nirrispondu di, mbagħad ħanażlu mistoqsija ngħidulkom. Irrispondi ta' ħrabx. Għajdilna kemm. Le, jiena li zet parti li ġobni fraġel u mal-forearms hawnhekk. Issa? Vera? Imma meta jkunu. Ġviki kollok tmiss xi ħaġa, tmisslu l-forearm. U vera ġobnek id-dejta ta' raġel ikun dajrin miegħek. Imma bil-muskoli. Immuskolati daqsxejn sewwa. Irrid ikollu daqsxejn ta' forma. U x'għamlu portiera sejrin. Gostu, mhux il-forums, proset. Mela, guys, ħanaqbdu kulħadd il-mazz li għandkom. Sewwa? Sibu il-questions għandkom ma saqsejtux. Laqwa waħda. Eżatt laqwa waħda, u mbagħad nażlu waħda, speċi laqwa waħda minnhom kollha. U nirrispondu kollha. U nagħmlu nirrispondu kollha. Mhux vera, mela. Kollox ħadd irid jirrispondija. Mhux kollha, wara daqshekk diffiċli. Għażel laqwa mistoqsija li fadallek. Jien tiegħi mhux tajbin daqshekk. M'għandekx waħda daqsej. Il-ħott ħarġu. All right, il-ħott ħarġu. Ġifieri kif kolli nażel naħseb tagħkom aħjar. Issa ħanaqraw, mbagħad naraw. Mela Chris aqra dik Billi għandi naħseb li kieku nażel x'inhu l-ikbar inċident tal-karozza li qatt kellek. Kemm il-pożittiv, kemm Kolli nażel. Chris inħobbok nirrispettak ħafna ma dik il-mistoqsija. Għalhekk ngħidlek biex ngħidlek. Is-sewda, is-sewda. Tiegħek. Kemm temmen fik innifsek? Dik tajba. Tajba. Di għalija, ma fimx. Le, satar. Għażel waħda. Għażel waħda. Hija l-iktar X'inhi l-iktar ħaġa li di kollha li qatt Google jgħid. Interessanti wkoll. Jien għandi staqsi li trid lil min trid. Ġibda l-programm. Mela ħar konna nmorru b'kim, issa kim il-mistoqsija ħassaqsi għal kulħadd. So make it Kelli count. waħda f'moħħi ma mhux għal kulħadd. Le, għax lejt inħareġ minna tal-sorprizi. Kont ħansaqsilu. Saqsiħer. Sorpriżi x'inhi? Li bdejt issaqsi. Id-darba mhux ħanaqlaw ma ħandaħlu. Is-sorpriżi li tagħmel lil-mara. Li hu, jsib is-sorpriżi ma x'kienet l-ewwel. Jagħmlu Ma żommen Ma dik hija isa mistoqsija diretta. Importax, għamililu. Għandna ċans. Għalek kif tajdi dik per-eżempju, kieku l-laver tiegħek jew il-mara tiegħek jagħmillek sorpriża vera hot. X'tip ta' sorpriża trid? Le, mhux ipotetika. Real. Jekk xi darba. Iktar sorpriża ħadd laqt kellkom. Anka mill-Amerika tindaħħal. Din mara inkredibbli xi rajt. Għadek hawn. Mill-udjenza li kellek f'kunċerti. Mela, kif ħana. Kulħadd ħaj, anke tu ħadd rispondi. Enerġew nagħmlu mistoqsija tkun ċara. Għajda inti għax inti Ħalli nifhem anke jien. Għajdilna l-iktar sorpriża jew ħaġa hot li qatt tagħmel partner, girlfriend, boyfriend, lover għalik. Tajjeb hekk toġbok. Tajjeb Grazzi boss. Naħseb Iwa, li għamlet l-mara, by far hands down, għal dal-affarijiet tinqala ħafna. Ġara kemmu il-krettun tiju. Salvejt kollox. Bravo. Salvejt U ħatajdilna xiex? Eżil hot, tipo għalija kienet very thoughtful, fimt? U apprezzajt immens. Kien ġej il-birthday, ovvjament. Le, kien ġej il-birthday, ovvjament. U kellna rehearsal zawdex, kien lejliet. U għelna fil-rehearsals
Għax Michael kellu ċavetta, nesa ċavetta u l-bib ma kienx jinfeta. We got lost. Zakkarna. U jena tipo jiet relax, ovvjament għax iridu naqdu l-vapur l-ura l-għawdex u xnafjen u tipo tkun naqmaġġel ma jek ma naqbax li mis fuck it, naqbatta wara, fimt? Insomma, u ġim missiru, fatħilna l-bib u nżilna tlajna l-Malta l-ura. Insomma, wasalt id-dar, rqadna u f'xi satejn ta' fil-ħodu għajmitni u ħaditni l-airport, ma rax faħħam morru, tipo spiċċajna, sefirna. Kienet irranġat li għalli u kollox. Proset, sabiħa, dik vera, dik ma stennejti. Le. U fejn mortu, sorry, saqsi? Femmurna. Greċja. Ħalajlek xadek kif għamil, bro. Ġrejt maratona kolla. Kważi ġejt l-ewwel u għajt qabel. Forsi stanti mur. Ma tant il-feeling ta' xin qomt fil-ħodu. Illi nestik kolla. Prova. Streġa moħħi. Well done, proset. Top. Chris, inti, li mi l-ikbar u xek. Sos mistaqsija? Mela, kullħat. Le, bidlu. Kullħat, l-ikbar ħagġa li xie girlfriend jow attenti, ta' xintu kol mizzew. Arġaj dili, sorry. L-ikbar sorpriza li għattamlulek. Hot, għattamlulek, sorpriza hot, jien naf. Badax kelli sorpriza hot. Vera, għattamlulek, possibli. Għatlamluli. Fuq, reġa għabbet, għala pallaw. Għaxu ma tajt, fiexkel. Il-comfort zone tijaw. Ma niftakarx, nistajħu karta sawda. Yes, għaw, dik tistaġi l-kontrik, ta' Ma importax. Zom, ħana. Ħaj xaffi. Tax deħġ dika ħadnija dik, kore. Tlaqna, għazir wahda. Xo baqqa? Baqqa. Tabasco. Le, Mortadella. Nista' jibdila. Xem miktub fuq. Għallu jibdila mallija. Il-mallija għatlek li. Għuja mallija. Kellimna l-mallija mill-Amerika u għatinna li. Istra ma dokemmu tajjebet najde. Mill-Amerika, Jaqaw ekspres bija dej. Għamlu bieċa xogħol, noħoda imma tittieħu miegħi. Jiena naqbel ma' Chris. Jiena naqbel ma' Ara, Chris. jekk kulħadd jaqbel, tagħmela miegħi. Jiena rija tagħmilha miegħu. Ok. Yes! Malaj, rasek. Mela, kif ħanamlu? Għanna bżon tazzi, kif ħanamlu? Proset. Sorry. Mela, Joseph, inti. Xin liktar ħadda. Xini liktar sorpriza hot li għatta millek, għamlitlek lover, girlfriend. Le, wahda partikolari kien għal-Berdi għamlet li barbecue. Okay, nice. Barbecue hot. It's hot too. Hot, aw, di. Fuq di hod tabasco umana. L-iktar wahda hot. Il-nar mux Tiqo tem. Tabasco jow. Kimberly, inti. Għat ma kellek ħatta millek xaħġa hot. Le, ta' Xej. Xej, għat. Għaw, diqdaw. Nima demmek, di sajko, għarem sajko. Nima xawa, ġabbi kif daj. Il-losta dil-kelba minn. Dawn. Nistansa sik mistoqsija Annalise. Saqsini. Ix titmawa dil-kelba? U vera, ntu għajker. Red Bull fil-ħodu. L-insetti u l-ħut jew ġili insetti u chicken, ma jamlu l-mirakli dawn l-insetti. sorpriza hot tal-Chris. Mela, signori. Cheers! Cheers! Enjoy! Woo! Tajjeb, proset. Tajjeb, Tabasco. Ejja, nisdu. Ma spiċajtux, immajt? No way. Carlos, bitan. Forsi trid. It's a nice experience. Jina nissuġġerixxi li prova kulħadd. Ejja, kulħadd jagħmel. Tazzi. Mutinni xaw. Jesus, tin il-elma. Mawx il-ma da. Dan tijak. Ukoll. Tija, l-alpro li konza tatilinna. Għaw tagħna li silma, għaw il-ħalib, ħalib, hu l-ħalib. Iwa, ħalib laqwa ħaġa. Ħalib laqwa ħaġa. Ħalib li non elatte. Jekk intkom tieħdu gost tixorbu tabasco għal-breakfast. Thank you. Kim kienet Mela. rispondi. Imma kim m'għandix għax ħaġa hot. Mela saqsi mistoqsija li l-ken nifsek. Smajta hi, smajta. Dan il-podcast dejjem qed iktar eclectic. Xini ċavetta għal-kontentizza. That's a good one. Nice. That's a good one. U x'inhi l-kravetta l-kontentizza, mhux inbilli titfaħħa. Għalija li tifresh il-kontentizza tiegħek f'ħafna qsma differenti. Ġej ma tkunx fokata fuq bniedem jew relazzjoni, fuq passatemp, fuq xogħol.
li inti. Nice. Nice, that's it. Toġobni ħafna. Għax inti ovvjament il-ħajja hija imperfetta. ħalli ħaġa mhix tikrolla magħha. Don't put your head, don't Di one bus. taħdem f'ħafna affarijiet oħra That's tal-ħajja. very nice, that's a very nice. Xatt għandu xi ħaġa sidik? Naħseb naqbel, vera tajba dik il-risposta. Dik il-risposta. Kem spiċajtu fuq il-ek tajjeb bisat. Vera, għata tajba. Inti tkanta? Tkanta int? Taf tkanta? Le għalix, kon darba. Għax, meta kienet kanta Killing Me Softly with his voice, kont naħseb forsi kienet tajt għalik. Xejtajiet s-dawar il-ma. Kienet tajt Killing Me Softly with his voice, għat forsi kienet tajt għalik. bro, le. Probably inti Killing Her Sharply, mux softly. Le, jina mux softly. Darba kont inkanta, meta kont. U konna kena rock band kelli xarisa u dak iż-żmien. Rock band? U growling. Jizima? Gecko Sister. Long time ago. Jisima Gecko Sister. Gecko Sister kien jisima l-band. Naqdu għal-regali. Kon zaħ. ħafna, ġivi jina għandi 50 ħafna. Hawnhekk Gifts, guys. These are regali gifts from our friends. Sponsors tagħna. Online intimates. Le, tajjeb. Zom, dak għal Chris. Dal Chris. Ha, Chris. Dana li. Clayton. Dana li Clayton. Thank you. Thank you, all Yeah, right. Bullshit. Tistaw tiftu ta' Guys, istaw taraw ġenda ka regali man online intimates, għandhom ħafna Thank you. Għanna affarijiet. l-except Creams, eżatt, u anke l-aloe soap, vera, minn kollox. organic Ta' wash. Plus li ovvjament għandhom affarijiet oħra. li taxxu, Tajnik il-bubble soap ta' xju. biex niprofa nirraġa. Le, dak mhux għaf ta' xju, bubble soap. Xieġmir. Anti-cellulite bubble soap. Allura ta' xju. After shave, shampoo. Issa tinfittax iċ-ċellulite u nafi edo. Ma nafx. Taw biex tirrilassa. U bat għandek. Anti-blemish. Anti-blemish. Ettara, Joseph. U bat għandkom xaġa oħra zaħira. Ħaġa fieri, ma taħsibx li. Mela bat għandkom xaġa zaħira oħra ma t-customization, guys. Daw kol l-istess? Iwa, iwa. 1, 2, Thank you. 3 customization. Thank you very much. Isu veru rajt bit-tabasko, Jena jaġbuni spices. Ok, naħobbom spices ħafna. Ma kien. Basta bellajtu li li. Dak il-iskop. Dak il-iskofu. Nikxfu l-kar. Thank you. Cheers. Grazzi, Enjoy, guys. Very nice. Thank you very much. Għam il-bottle opener u koll. Vera sabiħa. Thank you. Thank you. Guys, Grazie. zom, għabet mult-kanta. Thank you very much. Grazie, ħafna. Analiz, juri għalikom, tlaqna analiz, go. Vera ħafna nitkellem magħkom u nsir magħkom. Quante storie ho già vissuto nella vita e quante programmate chi lo sa, sognando ad occhi aperti, storie di fiumi, di grandi praterie senza confini, storie di deserti. E quante volte ho visto dalla prua di una barca, tra spruzzi e vento, l'immensità del mare spandersi dentro è come una carezza calda, illuminarmi il cuore. E poi la neve bianca, gli alberi, gli abeti, l'abbraccio del silenzio, colmarmi tutti i sensi, sentirsi soli o viva tra le montagne grandi e i grandi spazi immensi. E poi tornare qui, riprendere la vita dei giorni uguali ai giorni, discutere con te, tagliarmi con il ghiaccio dei quotidiani inverni. No, non lo posso accettare, non è la vita che avrei voluto mai desiderato vivere, non è quel sogno che sognavamo insieme, fa piangere. Eppure io non credo questa sia l'unica via per noi. Se stiamo insieme ci sarà un perché e vorrei riscoprirlo stasera. Se stiamo insieme qualche cosa c'è che ci unisce.
senza vita. Discutere con te, consumar così pochi istanti eterni, non lo posso accettare. Che vita restare qui e logorarmi in discussioni sterili, giocare con te a farsi male il giorno, di notte poi rinchiudersi. Eppure io non credo questa sia l'unica via per noi. Se stiamo insieme ci sarà un perché e vorrei riscoprirlo stasera. Se stiamo insieme qualche cosa c'è che ci unisce ancora stasera. Mi manchi sai, mi manchi sai. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Fjord de Vita, Kassar Air Condition Systems, Sphinx, Good Earth, OK Home, Transforma, Heartbeat, Hail, OnlineIntimates.com, Bimania Party and Fancy Dress Supplies, Customize Nation,